Tibda l-ħidma tal-membri parlamentari Ewropej li ġew eletti fisem il-Partit Nazzjonalista kif matul il-jum ta' tlieta kellhom laqgħa mal-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fi Brussell fejn iddiskutew l-iktar temi li jeħtieġu jaħdmu fuqhom mas-snin li ġejjin. Fost dawn tqajmet il-kwistjoni tal-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Awċin li fl-aħħar xhur u snin tnaqret brata maġla fil-laqgħa mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u mal-membri parlamentari Ewropej David Casa u Peter Aġus, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ferħilhom mar-riżultati elettorali tagħhom u kompla lil messaġġ lil poplu bad f'dawn l-elezzjonijiet irid ikun rifless fil-ħidma li trid issir fi Brussell. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-ħidma tal-MEPs eletti fisem il-Partit Nazzjonalista trid tkun ikkoordinata biex tirrifletti l-prijoritajiet li l-partit poġġa fil-programm elettorali tiegħu għal dawn l-elezzjonijiet. Matul il-laqgħa semmew ukoll temi ta' importanza nazzjonali bħall-armonizzazzjoni tat-taxxa kif ukoll id-drittijiet ċivili li f'ħafna okkażjonijiet jispiċċaw jintużaw bħala ballun politiku. Tema oħra importanti għad-delegazzjoni tal-MEPs nazzjonalisti is-sigurtà tal-iker u l-ħarsien tal-bdiewa r-raħala u s-sajjida. Matul il-laqgħa ġiet diskuss ukoll il-ħidma fil-kumitat li mistennija tibda fil-ġimgħat li ġejjin u kif l-għażla tal-kumitati għandha wkoll tkun messaġġ tal-prijoritajiet tal-partit li jrid jibqa' jilħaq l-aspirazzjonijiet tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista awgura Roberta Metsola li l-uniku kandidat tal-Partit Popolari Ewropew għal kariga ta' President tal-Parlament Ewropew. Fil-waqt li tenna l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista biex Metsola tkun tista' tkompli f'din il-karika prestiġjuża li qed tolli isem pajjiżna fl-Ewropa u fid-dinja.